Illum niftakru f'tant minn ħutna li għaddejjin mill-passjoni tagħhom, mill-morda tagħna li qegħdin fuq l-għowda tas-salib li hija s-sodda tal-isptar tar-residenzi tagħna. Imma niftakru li magħhom hemm min qed jieħu ħsiebhom, min qed jagħti ħajtu biex jikkurhom. Bħalma il-mulej kellu lill-ommu ħdejh, lill-oħt ommu, lil Marja ta' Kleofa, lil Marja ta' Magdala, lil Ġwanni d-dixxiplu l-maħbub. Hekk ukoll il-morda, il-kroċefissi tagħna llum għandhom min qed jieħu ħsiebhom. Dan huwa l-Kalvarju li aħna ma nistgħux naħarbu minnu dan iż-żmien ta' pandemija. Hemm min qiegħed fuq is-sodda jew is-salib tal-ansjetà, tad-depression, ta' ħtih il-qalb, ta' sofferenza silenzjuża għax ma jafx hemm għalih fil-futur. Aħna qegħdin qrib dawn ħutna. Din il-ġimgħa l-kbira partikolari issejħinna biex nilmħu id-del tal-imsallab kull fejn hemm mitbatija. Bħalissa hemm ħutna jerqu fil-Mediterran. Se nsalvawhom illum il-ġimgħa l-kbira? Se nirrispondu l-għajta tagħhom? Jew se nħalluhom jerqu? Jew jiġbruhom u joħduhom lura għad-batija għall-umiljazzjoni biex forsi jinbiegħu wkoll bħal skjavi? X'deċiżjonijiet se nieħdu?